Żagħżugħ Malti ta' 17-il sena huwa fost 10 persuni li ġew arrestati f'investigazzjoni internazzjonali massiċċa li ġiet ikkoordinata mill-Europol u li fiha ħasem fost l-oħrajn il-Korp tal-Pulizija Malti. Dawn l-10 persuni ġew arrestati brabta ma' serje ta' attakki fuq persuni ta' profil għoli u ċelebritajiet fl-Istati Uniti u il-Pulizija mir-Renju Unit, mill-Belġju, mill-Kanada u mill-Istati Uniti stess ukoll kellha rwol f'din l-investigazzjoni. F'istqarrija, il-Korp tal-Pulizija qal li hu maħsub li l-allegat kriminali irnexxilhom jiksbu n-numru privat tat-telefon tal-vittmi u bekk seta' jkollhom kontroll fuq l-apparat tagħhom u jibdlulhom anke l-passwords. Il-Pulizija deskriviet dan il-fenomenu bħala SIM swapping, jiġifieri illi il-vittma ittieħidlu n-numru tat-telefon billi ġiet diżattivata is-SIM card fl-istess telefon u n-numru ġie trasferit għand persuna oħra. Mill-investigazzjoni ħareġ fost l-oħrajn illi bekk insterqu aktar minn $100 miljun Amerikan fi cryptocurrencies u ġew aċċessati illegalment diversi profili soċjali tal-vittmi minn fejn saħansitra anki dbatu messaġġi għarrieqa. Il-Pulizija f'Malta bdiet tinvolvi ruħha fl-investigazzjoni f'Novembru tal-2019 meta t-taqsima tar-reati virtwali irċeviet informazzjoni mill-Istati Uniti dwar suspett li persuna Maltija allegatament daħlet b'mod illegali fi profil ta' Instagram ta' diversi ċelebritajiet u bdiet tirrikattom. Aktar tard sar magħruf li l-istess persuna kienet parti minn ċirku li kien qed jiġi investigat mis-Servizz Sigriet Amerikan. Minn hawn, din it-taqsima flimkien ma' dik tal-investigazzjonijiet tar-reati finanzjarji arrestaw żagħżugħ ta' 17-il sena b'mandat ta' arrest f'Novembru tal-2019. Wara tfittxija fid-dar fejn kien jgħix il-Pulizija sabitlu apparat elettroniku, ħwejjeġ lussużi u apparat ieħor illi allegatament inxtara b'karti tal-bank misruqa. Mill-analiżi li baqgħet tinġabar eventwalment ġie stabbilit li seta' kien hemm membri oħrajn f'dan il-grupp kriminali f'pajjiżi oħra u mill-informazzjoni miġbura mill-Pulizija Maltija, it-Tlieta illi għadha ġew arrestati 8 persuni fil-Kanada, fir-Renju Unit u fil-Belġju. L-operazzjoni li saret fil-ġranet li għaddew saret bl-għajnuna tal-Europol. L-investigazzjonijiet dwar iż-żagħżugħ Malti għadhom għaddejjin iżda l-akkużi kontrih mhux se jinħarġu sa ma jiġi stabbilit eżatt x'kien l-involviment tiegħu f'dan il-grupp.